Traċedja fiċ-Ċirkewwa. Il-vittma il-kuntistabli tal-Pulizija PC 730 Kurt Gauci ta' 21 sena mir-Raba Għawdex. Huwa kienet jistenna fil-kju biex jirkab il-vapur lejn Għawdex biex imur lura id-dar. Il-ħin ftit qabel is-6:15 tal-ġimgħa filgħodu. Iż-żagħżugħ niżżel ftit is-sit u serra għajnejh. Xhieda fuq il-post qalu li uffiċjal tal-GoGo Channel tektiklu mal-ħġiġa tal-karozza u għamillu sinjal biex isuq ħalli jitla' fil-vapur. Il-ġuvni ma li ġie infurmat li kellu jitla minnu fih fuq il-vapur bil-ħażda qabad mol ħażin fejn ma kienx bil-vapur b'konsegwenza li baqa' nieżel fil-baħar hawnhekk f'dan il-mol li hawn warajja. Il-ħġiġ tal-karozza Hyundai Accent kien imtappan bin-nida. Bil-fixla, il-ġuvni saqal fuq il-mol ħażin bil-konsegwenza li spiċċa fil-baħar. Il-membri tas-sezzjoni tal-Addasa tal-Forzi Armati ta' Malta taw l-ewwel għajnuna billi qabżu għalih. Minħabba li l-karozza kienet imsakra huma kellhom ikissru l-windscreen biex ħarġu lill-ġuvni mill-karozza. U għattella fuq il-lanċa ta' tfittxija u s-salvataġġ tal-Forzi Armati fejn hemmhekk pruvaw jagħtuh in-nifs. Il-ġuvni iżda ġie ċertifikat mejjed fuq il-post. Il-karozza ttelat bikrejn li kien hemm fuq il-post biex jagħmel xogħol ta' kostruzzjoni fuq il-mol taċ-Ċirkewwa. Fuq il-każ infetħet inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat Jacqueline Padovani li ħattret diversi esperti. Sakemm saret l-inkjesta, il-vapur ta' Għawdex beda jopera fil-mol ta' taħt il-lukanda li hemm fl-inħawi. Kurt Gauci kien ilu sena u nofs fil-korp tal-Pulizija fil-kariga ta' kuntistabli. Huwa kien stazzjonat fid-distrett ta' Birkirkara fl-Assa ta' Ħattart.